Għat-tieni sena konsekuttiva se jittella il-Cospucua Short Play Festival li konsisti f'reċti osra li se jikkompetu bejniethom. Dan il-festival jistiden lil pubbliku biex jara l-belt ta' Bormla mill-lenti differenti, bit-toroq, sqaqien u ġonna mibdula f'teatri miftuħa. Bisem ta' awturi, diretturi u atturi huma bosta li se jingħataw l-opportunità jasebixxu t-talent tagħhom, kif spjegat is-Sindku ta' Bormla Alison Faċivelli. Cospucua Short Play Festival se jkun qed joffri talent Malti u awċi se jkun qed joffri festival ta' drama jew teatru miftuħ għal daw kollha li jinteressaw ruhom f'dan il-qasam iżda mhux biss għal daw kollha li jixtiequ wkoll jaraw irkejjen differenti u toroq differenti u sqaqin f'Bormla tagħna. Id-direttur artistiku Joseph Ganja spjega li rappreżentazzjonijiet ta' din is-sena se jittrattaw diversi temi kurrenti. Is-sena kellna sottomissjoni ta' 12 play fejn ridna naslu 6, ovvjament għax loġistikament ma jistax ikonna essja ta' almenu għalissa. U ser ikunu qed isiru kifet f'postijiet differenti in-naħa ta' Santa Margherita din is-sena. Din is-sena l-festival qed ifakkar il-100 sena mit-twelid tal-attur komiku Charles Clues permezz ta' wirja fl-Università Amerikana. Il-Cospucua Short Play Festival huwa finanzjat mis-Segretarjat tal-Gvern Lokali u mill-Awtorità Maltija għat-Turiżmu. Il-festival se jittella bejn il-ġimgħa 30 ta' Wissu u l-għada s-Sibt 31 ta' Wissu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jixxandru fuq One permezz ta' One Play.